Nati li tajba, grazzi tal-li għoġobkom tiġu għal taħdida oħra organizzata mill-Akkademja tal-Malti. Naħseb li diħat kull aħħar waħda għal dan l-istaġun. Diġà għandna numru ta' taħdidiet ppjanati minn Settembru lejn. Il-lingwa bħala ħoss, illum se nitkellmu fuq l-onomatopea li jennellu, se tkellimna fuq il-lingwa bħala ħoss. Fil-verità, l-lingwa oriġinarjament nifisha hija ħoss. Imma l-ħoss għandu limitazzjonijiet tiegħu. Żewġ limitazzjonijiet li għandu l-ħoss huma l-limitazzjoni ta' żmien u tal-ispazju. Ta' żmien jiġri jekk rajlek xi ħaġa llum, nista' tax-xahar id-dieħla mhux ix-xahar id-dieħla, anzi ġimgħa d-dieħla nistgħu ninsew x'għandna. U tal-ispazju minkejja l-ħoss tajjeb jista' jwassal tiegħek, l-eħnet jista' jwassal, però xi darba mhux se jwassal kilometru. U l-bniedem sa mill-bidu irrealizza b'dawn il-limitazzjonijiet u allura rrid joħloq sistema aktar permanenti. Biex b'mod aktar permanenti bil-kitba dawn il-ħsejjes iżommhom hemm u jirreferi għalihom meta jrid. U sintendi l-ewwel beda b'sistemi ipinġi l-affarijiet biex jirreferi għal oġġetti imbagħad dejjem perfezzjona s-sistemi sakemm wasal għal kitba sillabika u alfabetika fejn prova jaqbad il-ħoss. Mela ħoss qed nikbu impinġih biex jirreferini għall-kelma. Però hemm numru ta' kliem partikolari li meta tiktibhom u taqrahom il-ħoss tagħhom stess bħal dawn jurik it-tifsira tagħhom. L-onomatopea. U huwa minnu li hemm dawn inħolqu biex hu din ir-relazzjoni diretta bejn il-ħoss u l-kitba għax mhux kulħadd jaqbel. U x'effett għandha din l-onomatopea? Huwa kunċett universali f'kull lingwa nsibu dawn il-verbi, dan il-kliem onomatopejk. U biex kellimna dwar dan is-suġġett u l-effett ta' dan il-kliem anke fil-poeżija, fil-letteratura, f'dej kliem. Il-lejla tajba, le, ta' mhux mixew, ħanibdew. Il-lejla tajba. Ħanħossu ħafna llum flimkien. Bejn dan u barqam l-onomatopea fil-Malti. Dwar xiex sella balbu illum. Probabilment qed tisimgħu qalbi taqta' ukoll biex nkunu żgħid onomatopea oħra. F'din it-taħdita kif qal tajjeb George se nħarsu lejn xi definizzjonijiet ta' onomatopea bħal ħafna suġġetti oħrajn. Mhux dejjem hemm qbil jew definizzjoni waħda ta' xi tkun din l-onomatopea. Imma se naraw ukoll kif inhi fertili ħafna fil-każ tal-Malti fejn jidħlu il-verbi u n-nomi kwadrilitteri ukoll. Ħanirreferi ftit jekk hux speċi fenomenu universali u le, imma bl-ebda mod dan huwa studju komparattiv sewwa ta' dan il-kunċett. Issa, għaliex l-onomatopea? Diskutejta ftit ma' Claire din għaliex l-onomatopea. Naħseb waħda mir-raġunijiet għaliex għażilt li anke nitħaddet fuq l-onomatopea hija l-gost tal-ħsejjes, il-gost li jkun il-ħsejjes, leġitament li tqabbadni l-lingwa f'kull forma tagħha fil-tipi ta' kliem kollu li jeżisti, ma partikolarment ukoll meta dik il-kelma b'xi mod toqrob lejn ħoss fid-dinja. Hemmhekk tibtilkom iġġibni tfal għat-tifla ta' ġovija. Imma wkoll u hemmhekk ħanitkellmu ftit iktar il quddiem ukoll kif pereżempju l-onomatopea titħaddem qatih f'kotba ta' tfal anki mekkaniżmu żgħar biex it-tfal jitalmu l-ħsejjes u l-lingwa jew jiġu konxi tagħhom. Imma fuq kollox ukoll kif ħafna minnkom tafu għalija importanti ħafna l-għaqda bejn il-lingwa u l-letteratura u l-lingwistika u l-letteratura u naħseb illi l-onomatopea huwa suġġett mill-aħjar illi fih naqdu nżewġu dawn iż-żewġ oqsma li fil-fatt mhumiex daqstant differenti forsi minn xulxin kemm naħsbux veru jiddependu ħafna fuq xulxin. Jienu nħares lura lejn dak illi ħdimt fuqu fil-passat irrealizzajt illi
b'xi mod dejjem bqajt immiss mal-onomatopea. U fil-fatt l-ewwel darba li esplorajta fit-tul biex ngħidu hekk kienet fit-teżi tal-verbi quadrilaterali fil-fatt. Mbagħad missejta ftit tan-nomi verbali wkoll. Dik li għamilt tal-masters. Imbagħad kont għamilt proġett li kien jismu ċumpaqbum, jiena u Kita Zoppardi fejn konna esplorajna l-ħsejjes ma' tfal fil-fatt, u kien hemm proċess interattiv interessanti. Bil-permess ta' Michael Spaniol tlabtu fil-fatt biex nirreferi għal dal-proġett li kont bdejt naħdem fuq u bis-saħħa tiegħu wkoll proġett Slovakkja illi qiegħed jiġbor l-onomatopea minn numru ta' pajjiżi u issa ħankellimkom fuq hekk ukoll u fil-fatt tal-aħħar ukoll ippubblikajna essay jiena u Claire fuq l-istorbju kif forsi tafu Claire Zoppardi qed taħdem fuq is-silenzju imma minna tnej jiena l-istorbjuża. Allura jiena mort tal-onomatopea u l-istorbju. Ħanurikom dal-filmaċ kejken li konna milna l-proġett ċumpaqbum. Dakin fil-fatt filmat li jispjega l-tfal x'iridu jagħmlu f'dan il-proċess. Kien proġett li konna tellajnih fi spazju kreattiv u konna esplorajna diversi ħsejjes. Kienu koll ewwel proġett irrid ngħid illi ħadem fuq Andrew Schembri li ħallina propri s-sena l-għaddiet u kien proġett speċjali ħafna x'kien ħoloq dawn l-istrutturi li anki jappellaw għal sensi differenti għat-tfal. Mela, ħanamlu ftit esperiment. Tistgħu tużaw il-mobile, tajjeb jekk ma tkomx fejn tħażżu. Ħansemmalkom xi ħsejjes u nixtieqkom tiktbu ħoss kelma li tirrappreżenta il-ħoss partikolari. Sewwa, issa mhux ħanejdilkom ta' xi x'inhu, ħansemmalkom ħoss u araw kif kieku tirrappreżentawh b'kelma. Tajjeb? Mela. Tistgħu tużaw il-mobile f'idejkom biex tieħdu nota. Mela, l-ewwel ħoss huwa dan. Dak l-ewwel wieħed. Ħanaddi għat-tieni wieħed. Ħanerġa' nsemmaħħulkom dak. Tielet ħoss. Ir-raba'. Ħanerġa' nsemmaħħulkom dak. Il-ħames. U s-sitt wieħed. Ħanerġa'. Komuni, u dal-ħoss. Alright, mela, ħanaraw ftit l-ewwel wieħed mela, ħanerġgħu nisimgħu. Mela, kif irrappreżentajtuh dal-ħoss? Drin? Le, ma użajtu ħoss biex kelma biex tirrappreżentaw il-ħoss? Zarsir, alright? Alright? Zanzir, okay. Mela, li jmiss, tista' ngħidilkom ta' x'inhuma. Kif irrappreżentajtuh? Sparar, alright? Tamdin, bum. Alright?
Bambin. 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 Naħseb kieku jina fu nikteb effew ħafna ujiet ġwera. Jisu. Alright. Dan. Check cheek. Right. Tektik. Qed nistħajli tal-kompetizzjonijiet tal-television. Nistefini jekk rabbaħni x'qatt ma rbaħċek. Qed tinnotaw imma li lanqas hawnhekk le qed naqblu flimkien, issa qegħdin fl-istess ambjent, fl-istess kuntest, fl-istess ħoss, bl-istess volum, bl-istess lingwa u bejnietna maħniex qed naqblu. Ġifieri jaħseb wara bejn lingwa u oħra biex naqtalkom ftit il-kurżità. Daw kienu il-ħsejjes, blender, vulkan, helikopter, nifs ta' sigarett, it-tipib ta' sigarett, zibel ma kienu bottijiet tal-birra u martell antik. Il-ħoss kien speċifikament jgħid li martell antik. Mela, ejna għaddu ftit allura d-definizzjonijiet ta' onomatopea sewwa. L-ewwel minn fejn ġejja l-kelma ġejja mill-Grieg. M'hemm ħadd partikolari li jivvinta ma it-taqida ta' dawn iż-żewġ partijiet tal-kelma, onoma li tfisser isem u poem li tfisser tagħmel. Li interessanti li hija wkoll l-er ta' poeżija u poeta. Li hemm interessanti wkoll li għandna terminoloġija differenti għal onomatopea, forsi fil-Malti nużaw l-iktar onomatopea, imma meta tiġi anke biex tfittex dwarha, hemm terminoloġija differenti li issa se nħarsu liha wkoll, pereżempju jekk infittxu f'David Crystal, id-definizzjoni nsibuha taħt sound symbolism. Dan naħseb l-iktar terminu li jogħġobni fil-fatt jien għax jirrappreżenta preċiż ukoll it-tifsira tal-kelma. U hemmhekk naturalment jirreferi għal din l-assoċjazzjoni diretta bejn il-forma u t-tifsira fil-lingwa u kif il-ħsejjes jirriflettu elementi tad-dinja esterna. Jirreferi wkoll interessanti għas-sinestezija li se niġi għaliha aktar tard li hija taqida ta' sensi differenti flimkien fil-fatt. Jekk inħarsu lejn dak li jgħid Matthews fl-Oxford Dictionary jgħid kelma jew proċess li bih jifforma l-kliem l-istura fonetika tiegħu mifhuma li tim ta' ħoss jew ħoss assoċjat ma' xi ħaġa li jiddenota. Biex inħarsu lejn il-kunċett anki minn lenti lokali biex ngħidlek ħadd lil Oliver Frigieri u fil-waqt li Crystal u Matthews huma lingwisti, Frigieri qabel kull ħaġa oħra forsi huwa wkoll studjuż min-naħa tal-letteratura, mhux biss naturalment. U jgħidlek il-ħila ta' ċertu kliem li insomma x'ħanamel karaoke. Aqraw intom. Għaxin kien ħanamel slide karaoke. Imma fost l-affarijiet kollha li qed jgħidu ġvera qatt ta' kliem li fl-ilsim Malti għandu x-xeħta ta' taqida ta' sens u ħoss fil-fatt. Frigieri jitkellem ukoll fuq l-effett tal-onomatopea permezz ta' ħsejjes partikolari illi fihom infushom mhux onomatopea. Jirreferi pereżempju għal poeżija xita ta' Mary Mejla. Dik joħodha bħala eżempju wieħed ukoll ta' onomatopea fis-sens illi hemm l-istess effett maħluq mill-onomatopea fl-imitazzjoni tax-xita. U allura mela minn barra onomatopea kliem ieħor illi nistgħu nużaw huwa bl-Ingliż naturalment dal-każ sound words, sound symbolism u nsibu wkoll definizzjoni ta' onomatopea biex ngħidu hekk taħt echoism. Okay, u din l-onomatopea allura x'suriet tista' tieħu? Tista' tieħu sura ta' verbu ġvera xi ħaġa bħal fesfes jew tek-tek, kif edna fil-Malti ħafna drabi quadrilitteru. Tista' tieħu sura wkoll ta' nom verbali,
jew verb denominattiv minn ampina, ampen, dak direzzjonijiet ibeżżawni naqra jiena speċi ħafna drabi nitkellmu fuq le li wellet partijiet ta' diskors differenti u kliem differenti, ma kieku kellna nitkellmu fuq direzzjoni nistgħu nitkellmu fuq non-verbali u verbi denominattivi. Nomi oħrajn bħal sulluzzu, kliem ieħor bħala zinn. Imma bagħad anke l-verbi li jiddeskrivu l-ħoss le bħal janni. L-istrettament forsi mhix l-ewwel kelma li naħsbu fiha bħal meta jien ninsertaw il-kelma fesfes għal onomatopea, imma tista' wkoll taqa' taħt din il-kategorija. U mbagħad għandna wkoll kliem maħluq biex ngħidu hekk, speċjalment pereżempju f'dal-każ għandna terminoloġija tal-lob tan-nar ma kif jidħlu l-kodba tat-tfal insibu ħafna onomatopea inventata. Biex niddefinixxi xi ħaġa ħafna drabi nieħu gost ukoll u nsiba utli, mhux għall-gost, illi inħajer żejn dak li mhix. U l-onomatopea naturalment mhijiex il-ħoss innifsu qed ngħid l-ovvju għalikom hawnhekk imma ikun hemm min forsi jitfixkel ħaġa oħra. Imma wkoll tajjeb li nagħmlu distinzjoni bejn l-interjezzjoni. Dawn ir-referenzi mit-teżi ta' Rosette Bonnici fil-fatt, pereżempju tagħti eżempju tal-kelma uffa u ġvera li tesprimi dwejjaq tal-kelliem, imma wkoll tista' tintuża bħala onomatopea x'tiemi ta' xi ftit il-ħoss li nagħmlu meta nagħmlu mela hemmhekk iwa taqa' taħt onomatopea. Imma mbagħad għandna kelmiet bħal a u o ġvera li ma tantx nistgħu nikkategorizzawhom bħala onomatopea f'dal każ għax huma l-kelma nnifisha. U fil-fatt issir din id-distinzjoni u ġvera fil-fatt l-onomatopea tiddeskrivi aktar il-ħoss, pereżempju quack jew grr, filwaqt li l-interjezzjoni tesprimi iktar is-sentiment bħal meta tgħid qajma għal meta nweġġgħu. X'għandna f'lingwi oħrajn qabel ma nasal anki għal Malti. Hawnhekk prattikament da kollu li se ngħid hawnhekk meħud mill-ewwel teżi tiegħi kif qedtilkom il-verbi kwadrilitteri fil-Malti, teżi li kont irriċerkajta taħt is-supervizjoni tal-Professur Manuel Mifsud. U pereżempju sibna li fl-Arbi standard jażlu bejn verbi onomatopeiċi bħal waswas, verbi intensifikattivi bħal qasqas issa nagħmluha dik id-distinzjoni wkoll u verbi li jirreferu għal moviment repetut. U fil-fatt kull man jaqsam il-verbi onomatopeiċi f'dawk primarji u sekondarji. Il-primarji ma dawk bħal kif qed taraw hemmhekk u sekondarji bħal mesmes. Fil-fatt waħda minnhom hija marbuta ma' ħoss imma l-oħra hija marbuta iktar ma' moviment ripetut. U hawnhekk fejn tidħol id-distinzjoni allura għaliex dawk illi jesprimu moviment repetut fil-fatt nistgħu nirreferu għalihom bħala iterattivi. U ġieli jkun hemm il-każ meta jaħbtu flimkien biex ngħidu hekk ukoll. Jekk għandna kelma bħal pespes, pereżempju, hija onomatopejka, imma wkoll l-azzjoni hija repetuta, u ġvera. Naturalment l-onomatopea mhix fenomenu marbut mal-Malti u mal-lingwi semitiċi, biss u l-man fil-fatt jikkummenta fuq il-qrubija li jista' jkun hemm bejn il-kliem onomatopejku f'lingwa u anki f'lingwi oħrajn. Madankollu Lyons jgħid li hawnhekk japplika wkoll sa ħammis ftit magħha l-kunċett tal-arbitrarjetà. U se naraw fil-fatt jiena l-pożizzjoni tiegħi biex ngħidlek biex nistqarra minn issa tmur iktar ma' din l-idea illi fil-fatt anki l-onomatopea hija pjuttost arbitrarja. Però kif jidher pereżempju wara fl-Ingliż ngħidu kuku ma fil-Malti ngħidu pespes. Però interessanti li f'xi waqtiet insibu ġvera qrubija bħal-Malti lablab u bl-Ingliż blab. Imma allura kif qed ngħid l-onomatopea fil-verità tintrabat ma' kliem onomatopejku wkoll. L-arbitrarjetà u ġvera tkellem ħafna fuqha Sossur naturalment, tgħidilna illi m'hemmx rabta għalfejn siġra nsejħulha siġra mhux xi ħaġa oħra. Sewwa fil-qofol tal-idea tiegħu.
Allura suppost li l-onomatopea kieku tisfida dil-idea, le? Għax jekk għandi ħoss ta' asfur tipespes bil-kelma, il-ħoss tal-kelma suppost qed jimita, mela suppost m'hemmx arbitrarjetà. Imma r-realtà hi li appuntu kif qed ngħid xorta waħda hemm u hawnhekk poġġejt dal-kelb ara li qed jinbaħ b'lingwi differenti. Le, ċajta u miex, ġifieri meta jkollok kelb ukoll les kont lingwa tal-mu mbagħad jobdi minnek, issa jekk jinbaħx differenti bil-lingwi differenti ma nafx imma. Bleżat. U hawnhekk sib dawn l-immaġnijiet li naħseb jillustraw ftit din l-idea. Interessanti li l-ħsejjes ta' qattus madwar id-dinja huma eqreb ta' xulxin. Ara, per eżempju, dejjem hemm lemme preżenti biex ngħidu hekk, hux vera. Tal-kelb, ara, tal-kelb ivarjaw ħafna iktar biex ngħidu hekk. Il-ħoss tal-kelb ivarja ħafna iktar. U fil-Malti le, fil-Malti stess għandna imbieħ differenti biex ngħidlek. Mela, ħanaraw ftit fil-Malti. Appuntu le, ħafna minn dawn l-eżempji li se nġib qed taraw anki l-parti bl-Ingliż kienu l-lista ta' kliem onomatopejku li ġbar tal-proġett li referejt għalih, ġu se nkun qed nislet ħafna minn dan li qed ngħid minn din il-kompilazzjoni, minn din ir-riċerka. Hux vera, ġifieri jekk inħarsu fil-Malti nistgħu ngħidu bawwaw, nistgħu ngħidu bawbaw, uf, gar, grr, sewwa u min jaf forsi kemm il-ħoss ieħor li kemm il-kelma oħra li tiġi f'moħħna biex nirrappreżentaw il-ħoss ta' kelb jinbaħ. Laqas fil-Malti stess, hux vera maħna qegħdin naqblu. Jekk inħarsu lejn l-onomatopea fil-Malti, ħanħares qisu lejn dawn tliet aspetti issa u se nibdew bil-verbi semitiċi kwadrilitteri. Mir-riċerka li kont għamilt, 5 tipi, 5 modelli ta' verbi kwadrilitteri sewwa li jaqgħu taħt dawn il-kategoriji. Naturalment fil-qalba tagħhom il-kwadrilitteri it-tieni u t-tielet konsonanti ma jridux ikunu l-istess, altrimenti mbagħad jiġi verb tat-tieni form mhux vera. U allura huwa interessanti li mit-tipi ta' verbi kwadrilitteri kollha li jeżistu għabbażi ta' sekwenza konsonantali, hemm 4 minnhom illi insibu xi verb onomatopejku marbut magħhom. Sewwa kif qed taraw hemmhekk fil-fatt. Din hija d-distinzjoni li semmejt qabel, sewwa ġifieri meta niġu għal verbi li għandhom is-sekwenza wieħed tnejn wieħed tnejn. Mbagħad nistgħu naqsmuhom b'dan il-mod hux vera fuq naħanna dawk illi huma onomatopejċi bħal naħna u il-verbi li qed insejħulhom iterattivi. Hemm il-paper interessanti ta' Seracino Blott li jitkellem fuq it-trikonsonantalizmu fih dan il-kwadrilitteri fil-fatt u pereżempju allura jorbot mess ma' mess. Ma xteġi mess darba u mess mbagħad iktar minn darba. Kif qedtilkom mhux vera hemm kelmiet bħal pespes pereżempju li fil-fatt jaqgħu taħt iż-żewġ kategoriji biex ngħid hekk. Appuntu l-verbi kwadrilitteri fil-Malti jinqasmu b'dan il-mod, l-akbar att ta' kliem onomatopejku fil-Malti fil-fatt ġej mill-Arbi huwa verb u huwa bis-sekwenza wieħed tnejn wieħed tnejn. Sewwa, allura hemm din ir-rabta hawnhekk bejn il-forma u dak illi qed twassal sewwa. U interessanti li nsibu wkoll qatt ta' varjanti allura le permezz tal-metatesi, pereżempju fesfes u sefsef, jew patpat u taptap li mhux m'hemmx rabta dejjem fit-tifsir bejniethom, imma interessanti kif jinqalbu allura il-konsonanti. U ġieli ikun hemm ukoll bdil fil-ħoss tal-vokali illi jrendi verb differenti fil-fatt. Is-sekwenzi vokaliċi marbutin mal-verbi kwadrilitteri wieħed tnejn
huma AA jew EE fil-fatt. U fost dawn it-tipi ta' verbi onomatopeiċi insibu verbi li huma marbutin mal-ħsejjes tal-annimali, mal-ħsejjes ta' elementi naturali u mal-ħsejjes li jipproduċi l-bniedem. Għawek bdejt bil-mod, bdejt bċabċab, għax mbagħad hemm ħsejjes ta' iktar imqarbin minn hekk li jipproduċi l-bniedem. F'dan il-proġett li semmejtilkom sewwa ta' dan il-ġurnal Skase, mela min-naħa tagħhom tawna lista ta' kategoriji sewwa, u allura kien interessanti illi naraw li ma' kategoriji anzi wkoll ma kellniex kelmiet għalihom li jaqgħu taħthom sewwa, minn barra naturalment dawk illi jaqgħu u issa ngħidilkom fuq hekk. Il-kategoriji kienu daw sewwa li pprovdew min-naħa ta' dan il-proġett l-erba' elementi, l-annimali, l-bniedem, l-istrumenti, l-vetturi, makkinarju, strumenti ta' gwerra u erda, niepen u għodda simili u oġġetti oħrajn imbagħad. L-iktar żewġ kategoriji eżemplifikati fil-Malti huma tal-asafar, jiġifieri l-annimali mbagħad kien jerġgħu jinqasmu sewwa, kien hemm pereżempju rettili, asafar u l-bqija. Interessanti li tal-asafar hija waħda mill-kategoriji l-iktar eżemplifikati. L-eżempji tajjeb ngħidilkom ġibthom minn sorsi differenti, primarjament minn Akulina u d-dizzjonarji l-oħrajn, imma wkoll minn teżijiet, imma anke wkoll minn romanzi u xogħlijiet oħrajn sewwa. U l-ħsejjes tal-asafar għandna ħafna minnhom li naħseb tgħidilna ħafna wkoll fuqna fuq il-mod ta' ħsieb tagħna u vera, u l-qrubija li xi darba forsi kellna man-natura. U l-ħsejjes imbagħad li jagħmel ġisem il-bniedem ukoll huma eżemplifikati ħafna. Minn mibda eżempji fil-kategoriji tal-vulkani u n-nar li wkoll naħseb tissuġġerixxi xi ħaġa dwarna u vera m'għandniex vulkani. U l-ħut u l-ħlejja oħra tal-baħar fil-fatt ukoll m'għandniex. U hemm eżempju wieħed mill-Ingliż li ħadna fil-kategorija tal-vetturi li huwa vrum mhux vera manki l-ktieb tradott bħalissa nsejt min traduċih vrum vrum li ħareġ il-Merlin fil-fatt. Interessanti u vera meta nħarsu lejn l-eżempji issa minn lenti biex ngħidlek kwalitattiva. Interessanti li xi ħsejjes li jagħmlu n-nies u vera u li għamlu l-annimali jingħad li huma l-istess u vera pespes, pereżempju. U għandna wkoll ħsejjes partikolari li huma mifruxin fuq numru ta' kategoriji bħal gerger pereżempju, kif qed naraw hemmhekk. Insibu wkoll konsonanti simili għal ċerti ħsejjes fid-dinja f'kelmiet differenti, pereżempju bexx u bexxex u vera. Jew rax u raxxax pereżempju. Insibu wkoll diversi kelmiet bil-kontrast sa mhux l-istess kelma li tintuża l-tifsiriet differenti, imma mhux vera l-istess asfur f'dan il-każ illi nħoss li jagħmel huwa espress b'dawn il-verbi onomatopeiċi kollha u vera f'dan il-każ l-isponsun l-istess naħseb ukoll jgħidilna xi ħaġa fuq in-natura tagħna. U anki vera pereżempju bħal ħoss li jagħmel il-bniedem meta jitkellem minn taħt. Fesfes imma ngħidu wkoll pesfes u vera. Nsejt l-asfur. Issa. U mbagħad nistgħu nħarsu anki lejn verbi semitiċi oħrajn u vera. Pereżempju, mela minn barra l-kwadrilitteri li huma l-verbi semitiċi oħrajn li jirrappreżentaw ħoss. Pereżempju, it-trilitteri torox u vera, bħal bexx u gar, il-verbi kwadrilitteri tat-tieni forma semmejna raxxax l-ewwel. Di kategorija li teċitani ħafna l-kliem ivvintat, l-ewwel semmajtilkom il-bottijiet. Niftakar il-ferħ li ħassejt meta skoprejt il-poeżija ta' Mary Mejla, bott fit-triq, u din tirrappreżenta l-ħoss tal-bott jitgerbeb fit-triq permezz ta' gro. Sewwa.
Boom, per eżempju, mir-reġistru tal-piroteknika u kliem bħal żlik fuq li tinna venut fl-Amerika. Mbagħad għandna kliem ieħor u ġvera tin, ċluf, sulluzzu, sewa ħafna mill-kelmiet ukoll ġieli nużawhom mat-tfal fil-fatt biex nikkomunikaw magħhom. Darba kelmiet fil-Malti illi imma huma minn lingwi oħrajn biex ngħidlek sewwa kelma bħal aċċu pereżempju ġbera. Insomma, għaw ftit eżempji hawnhekk illi tistgħu tarawhom hawnhekk iffukajt fuq il-kategorija tal-annimali fil-fatt. Ħafna għandhom minn jorbtu l-onomatopea ma' aspetti differenti fosthom mal-ħtiġijiet pedagoġiċi, il-kuntest infantili kif semmejna ta' tfal hija għodda b'saħħitha ħafna fejn jidħol it-tagħlim ta' tfal u anke l-espressjoni letterarja. U fil-fatt Ullman jagħmel referenza għal dan u jirreferi għal rabta tal-letteratura ma' dan il-prinċipju u appuntu hekk ukoll fil-letteratura bil-Malti u ġvera. Ma nafx għalfejn immur law għax għandi din f'moħħi mhux qiegħda fidi. Jekk inħarsu ftit lejn il-letteratura nkunu nistgħu naraw ftit eżempju ġvera. Hawnhekk iżattat ftit u għażilt poeżija li ktibt jiena. Imma ħanejdilkom għaliex fit-tikka Malti li niktbu jiena u Klera Zoppardi kellna bżonn fil-fatt poeżija għal raġunijiet pedagoġiċi mimlija verbi onomatopeiċi, jew kliem onomatopejku, u ma sibniex waħda li qisu taqdi l-bżonnijiet kollha tagħna. U allura insomma kont ivvintajt din li tmur xi ħaġa hekk. L-Italja żarbuna li tgħidx kemm ittektek, iċ-Ċili qisha serb li ta' spiss itektek, Ċipru bħal taġel li jfexfex u jbaqbaq, se jsajjar xi ħaġa li tqarmeġ mhux farka, il-Ġappun bħal donnu xi żiemel tal-baħar li kieku tal-art jagħti b'saqaħ kemm irid. Is-Senegal araħ donnu wiċċ ta' persuna se jqaħqaħ jew jpaċpaċ jew jitlob l-għajnuna. Kuba għawiem iċafċaf u jbaħbaħ, kif jitla mill-ilma saqajh fi silaħlaħ, u Malta bħal ħuta qed tgħum mal-kwiet, la twaħwaħ, la tpespes, la tħarħar, m'hemmx tagħmel ngħid jien. U dal-gost li din il-kliem, ġifieri hawnhekk kelli vera d-dispożizzjoni tiegħi għal ta' kliem partikolari, u ħadd gost nara kif ħanaqqadhom flimkien. Xtaqt naqsam magħkom però parti mill-ġabra ta' Antoine Cassar li 40 jum. Hija għażla arbitrarja, nerġa' nuża il-kelma, ċoe ħafna mill-poeti tagħna iħadmu l-onomatopea, Mary Mejla għandha xalata kbira biex ngħidlek. Għaliex ta' poeta u mhux ta' ieħor. F'dal-każ għażilt din ta' Antoine Cassar għaliex hija mimlija referenzi għall-onomatopea li mhux ċoe li tħaddem l-onomatopea b'referenzi li mhux dejjem daqshekk huma ovvji. U hekk nistedinkom li tapprezzaw il-ħsejjes f'dil-poeżija, parti minnha. Illum nimxuha bil-mod ħafna, infarfru ramel il-lejl minn fuq ruħna, nilqgħu il-frisk isaffi l-vini tas-sider, nħossu r-resħa s-serraħ il-ħżuż ħomor li ħaffru difrejn id-dlam tul ħaddejna. Inħallu d-dija tmexxina bil-ħlewwa tul dil-borra tiddi possibilità. Dija u borra u bjuda jinfdu l-għajnejn tqal bl-irqat misruq u nida qamrija li fiha għadhom iċafċfu l-mostri mdejqa. Ftit demat biss, kull dema maħfra ċkejkna tiżżerżaq bla ħoss bejn taħraq u ttaffi lejha l-grif, il-għaġġ, il-bis ta' passejna. Nimsħuhom f'din ix-xalla lewn il-baħar, inniżlu nidrittaw tarf il-beritta u nibqgħu mixjin b'nifs tont u lajman. Taħt għajnejna mbexqa l-modija twila maqsuma fit-tnejn kważi eżatt min-nofs. Xelluk id-dawl qammiex borra maqquda lemin id-del tas-siġar kissja silġ.
Il-ħbub jitolbu n-naħa tal-lemin iżda l-pala tas-sieq ġabdi tiċċedi u magħha l-qalb li qabżet tektika u nofs. Nibqgħu f'tax-xelluk ingawdu iż-żaqżieq tarbqejn is-sarbun ibaqnu bżejjid fuq l-ebusija radba daqs dan-nas. Inħallu ir-riħ imxewwek jistejqirna l-weraq niexef reġa' safanidi u weħel rieqet fl-iżgħar tal-ħalib ma nqajmuhx. Ftit il-qudiem froq mdewba l-qija tikka mqabża xi għerq ta' fagu jimbotta ħajsponta minn ġodlam noqogħdu attenti li ma nitfixkluhx. Min liema siġra ġejda tfesfis tħuli, min liema sfur, ma jimpurtax. Il-ħajr biżżejjed inrodduh bejna u bejn ruħna, l-istess għaddejl taż-żavżava jirtot, l-istess ta' xmara tqattar ftit il-bot, l-istess ta' sħaba li ġiet tagħti x-xemx u tfarraġ ftit l-għajnejn jiftħu bil-mod. Insomma, tkompli minn hemmhekk, hux vera. U għalija hawnhekk interessanti ħafna kif qed juża kultant anke strument, hux vera, kultant non-verbali, kultant verb biex jitrasmetti dal-ħsejjes li kultant anki jistunaw fl-imkien, imma pontu ma parti mill-effett li qed toħloq il-poeżija. U fil-fatt allura hawnhekk nistgħu norbtu dan id-diskors ma' dak illi qal Oliver Frigieri hux vera wkoll illi l-onomatopea tista' titqis ukoll mhux biss dal-verb illi qiegħed jimita ħoss fid-dinja, imma anki tekniki oħrajn illi għandhom dal-effett li jimitaw il-ħoss fid-dinja. U allura spiss insibu l-onomatopea li taħdem id fit mar-rima u l-alliterazzjoni, semmejna xita hux vera l-ewwel ta' Mary Mejla. Ili naħseb fuq dil-ħaġa ħafna u nixtieq xi darba nespandija biex ngħidlek. Meta nkun fil-klassi pereżempju l-istudenti dejjem nispjegalhom illi hemm spettru ta' kliem onomatopejku li jirrappreżenta ħsejjes fid-dinja. U allura kelma bħal qazzin, meta nagħmlu toqrob ħafna iktar il-kelma lejn il-ħoss milli jinnaf paqpaq għal-ħoss ta' morn. Allura hemm dil-firxa ta' ħsejjes u hawnhekk ma nafx għamilx ġustizzja fil-fatt. Iżni mor provajt noħloq dal-ispettru forsi mill-kliem l-aktar onomatopejku bħala tzin, paħ forsi, mbagħad forsi hemm ċek, u mbagħad hemm il-kliem inqas onomatopejku li kważi jiddeskrivi il-ħoss iktar milli jimitah b'mod preċiż. Ma nafx nixtieq li xi darba nesplora u nara ftit kieku fejn jista' jaqa' dan il-kliem. L-ewwel semmejt appuntu dawn il-verbi li kultant jiddeskrivu ħoss hux vera, imma li wkoll sa ċertu punt nistgħu nqisuhom bħala onomatopea bħal meta ngħidu pereżempju l-asfur janni. Hemmhekk hemm uħud minnhom. U din kienet skoperta ħelwa li fil-fatt fi żmien li jiena kont għaddejja bit-teżi fuq il-verbi kwadrilitteri, Ilona Mażini li kienet għamlet ir-riċerka tagħha fuq il-lob bil-kliem fil-lingwa, qed li aħna konna qed nagħmlu it-teżi ma' Manuel Mifsud u bejn wieħed u ieħor insejt min kien saba l-ewwel, forsi kienet sabita l-ewwel fil-fatt u mbagħad sraqtilha jiena. Hija parti mill-gazzetta ta' Dottor Brombos illi kienet gazzetta satirika fil-fatt ħafna u fost l-oħrajn insibu din il-logħba bil-kliem biex ngħidu hekk fuq il-ħsejjes tal-annimali kif qed nara hawnhekk. Iwerzaq minn werżiq, jitqammel minn qamla, jitħanżer minn ħanżir, jitbeċċel minn beċċun, jisserdaq minn serduq, jitdandan minn dundjan, ifekrem minn fekruna, jixxadinja minn xadina, jikkamla minn kamla, jiżżiebel minn żiebel, jisserpja minn serb, jitbal minn bal, jitqanfet minn qanfut, jitbaqqa minn baqra, jitħammem minn ħamiema, jitfesfes minn pesfus, iħannex minn ħanex, jittaqqaq minn daqquqa, inemmes minn nemes, jitqażżes minn qasqus, iżarżar minn żarżur. Naturalment hawnhekk il-prominenza hija li l-gost tal-lingwa u l-ħsejjes hux vera
Qabel ma kellna l-Twitter kellna l-di, ġvera, tiftakruha. Semmejna pes, semmejna xiktar, tek għalla safar, u ma sejna dinu, it-twit. Tibqa sejrek, ġin kena vera ħanamlu karaoke issa. Sewa. Ġli ħaterġa tibda. Alright. Imma araw ftit, mela di copy u paste minn din riċerka li semmejtilkom sewa, kemm għandna ħsejjes għalla safar barra twit. Għettilkom li għall-ikbar kategorija biex ngħidu hekk, u kif tistgħu taraw għanna dawn kollha minn tal-inqas għax bl-ebda mod qed ngħid li din hija lista magħluqa jew li ma qabiżli xejn fiha sewwa, imma dan huwa proċess li jibqa' għaddej ukoll. U meta naraw din il-varjetà ta' safar u ġvera, niftakar jidher li Albert Borch isemmi referenza tal-farfett le, speċi t-tfal tal-lum, jew anke ta' ftit ilu meta torjew farfett. Qabel kien jgħidulek it-tipi ta' frifet, u mbagħad bdew farfett illum butterfly jgħidulek. U naħseb din anke fl-asafar, il-papa tiegħi illi jħobb ħafna l-asafar mill-bot jien ma ħasfur jgħidli x'inhu. Jiena sfortunatament ukoll sa asfur nasal ġifieri imma din varjetà ta' ħsejjes naħseb turina b'mod ċar x'valur kellhom l-asafar se jew biex napprezzawhom jew biex nikkaċċjawhom waħda minnhom imma kellhom importanza kbira u ġvera. U mbagħad użajt iċ-ChatGPT, għax vera nieħu gost nużata l-aħħar biex noqgħod nisfidah, l-aħħar darba ġġiet miegħu għax bqajt ngħidu li ma kellux raġun. U insomma allura saqsejtu xi ħsejjes jaqdi copy u paste ukoll sewwa bl-iżbalji kollox. Saqsejtu xi ħsejjes jagħmlu l-asafar u qalli hekk l-asafar jagħmlu diversi ħsejjes u kull speċi tista' tagħmel ħsejjes differenti. Hawn huma xi kliem onomatopejku li jintużaw biex jiddeskrivu l-ħsejjes tal-asafar. U tagħna dawk insomma. Ma nafx minn fejn qala uħud minnhom, imma skont ChatGPT jeżistu sewwa dawn il-ħsejjes għalilna jirreferu iċ-ċanti, sfiq u sinjali vokali li l-asafar jagħmlu biex jikkomunikaw bejniethom jew biex jindikaw il-preżenza tagħhom f'żona partikolari. Għandu ħafna żbalji, ma għandu ftit tajjeb ukoll ġvera. Jinteressani wkoll mbagħad allura kif titħaddem l-onomatopea anke biex ngħidlek forsi fil-ħajja ta' kuljum mhux vera dik jien tagħmel tal-istampa tisfel. Mhux hekk kienet. Imma huwa vera li taċab huwa minnu li taċabċab jinstab dokument notarili li kien miġbur minn Professur Gottfried Wettinger li aktar x'kien il-laqam ta' xi ħadd u fil-fatt il-mama dejjem tgħidli li ħażabbar għandhom il-taċafċaf u ta' baħbaħ. Naħseb iħobbu ħafna l-ilma ħażabbar jiena. Għal xi raġuni huwa vera. Naturalment dawn ftit eżempji min jaf xemm iktar hux vera. Forsi nota żgħira wkoll fuq żgħan. Mela, jien kelli dil-fissazzjoni li kien toġobni minn dejjem ħafna l-kompetizzjoni tal-spelling bee u kelli dil-fissazzjoni li nġibuha Malta. U wara li ma ġibtix b'mod legali, naħseb għadhom ma jafux barra minn Malta li qed nagħmlu l-kompetizzjoni Malta issa. Insomma, mbagħad laqda tal-Malti konna ddeċidejna dik il-ħabta li nagħmlu din l-spelling bee, insomma, kien fi żmien meta kont ħanitlaq mill-Kumitat tal-Laqda tal-Malti. U niftakar insomma dakinhar kont ħsibt f'żanza għax der li tolqot kemm il-ħoss imma anke l-idea li tipprova kliem ġdid u ġvera. U mbagħad iktar il-quddiem kellna xorti illi nittraduċu l-ktieb ta' Deborah Vela għal-Malti li mbagħad allura semmejni l-ispettaklu stupend Zanzan kelma. U naħseb li dil-kelma xi ftit jew qabdet illum, ġifieri
rajna kemm m'għandniex nibbiżaw anki inkunu kreattivi bil-lingwa u ġvera. Ok, ħanamel esperiment tal-aħħar. Se nqumu b'lemx se nqumu bil-wieqfa, mela. Ok, għal-kulur aħmar, eżatt, għal-kulur aħmar, nixtieqkom taħsbu f'ħoss. Tistgħu taħsbu f'ħoss illi jmur mal-aħmar? Kieku l-kulur aħmar kellna nirrappreżentawh b'ħoss. X'ikun dik il-mistoqsija? Għajdilna Rita. Xplaħ mela. Mela xplaħ, u eżatt. X'iktar? Ajut. Baqba, eżatt. Ekku. Tajjeb, u kieku l-isfar kellna nirrappreżentaw ħbriħa. Pif? L-lux. Dak inti l-esperta tiegħu. U l-kulur aħdar kieku kellna naħsbu f'toma. Spinaċi. Ares forsi, ġieli. Mor, eżatt. Insomma, dan huwa l-mod kif noqgħod naħli l-ħin jiena sewwa nara dawn l-assoċjazzjonijiet anke bejn is-sensi differenti. U xtaqt li nħarsu li nagħlqu anke b'dan l-aspett għax appuntu qed nitkellmu finalment fuq wieħed mis-sensi ewlenin tagħna, il-ħoss u ġvera. U appuntu interessanti kif jaħdem id fit mas-sensi l-oħrajn u ġvera. Dawk xi referenzi u grazzi. Karaoke. Proset li hemm jiġifieri tajtilna nifisna. Min ħaġa l-oħra minn kategoriji differenti, ġabna niċċarqu wkoll u grazzi anke l-mod ta' prezentazzjoni tiegħek jiġifieri. Minn għandu xi kommenti? Interessanti kif jibdel il-ħoss, forsi minn ġenerazzjonijiet, niftakar, forsi Thomas ġieli semaħħa fil-programm. Il-karozza tpaqpa, imma għed konna zaħna tawwat. Li hija totalment differenti. Ma stawwat Rita il-karozza. U dejjem tiet tagħmel il-karozza ejser ma Imma il-ħoss tal-karozza jew il-ħoss tal-ħolm, it-tawwat. It-tawwat, u interessanti li il-ħorn, u da interessanti dal-verb, għax għal-kemm jiderisu bħala verb tawwat fil-Malti standard, naħsbu li jidri skont għal-verb burġ. Diri li beda fil-fatt mid-dialett, fejn huma kredu lu tawwota, u naħabba li hemm din l-idea li l-ħoss u jew huwa dialettali, tawwota spiċċat tawwata, biex min jitkellem bid-dialett minn għalih, kemm il-darba jagħmlu qed il-vokali tawwata, jisu ħadem back formation, mbagħad fil-Malti standard spiċċat tawwat. Ma sabelna jiena għal-ħoss tal-ħolm. Il-ħor, għanna fil-bat fil-Malti standard normal tawwota, ma najgħulux tawwota, normal deru aktar ħorn nużaw mill-li tawwata. Fejn hemm xi post partikolari? Ma bħala l-ħoss. Ħoss tal-ħorn. Aħna ir-raħal tawwat kienu li għabaw s-sġib iktar jiexma ħafna l-tawli xugħol, għabana għinġu u klin. Emboxna per eżempju, jużawa, u għahra, timbotta u tittomba. Meta konna nitilaf tal-lini, toqx tittombaw, xufer sess għadha tittombaw.
Sametati, si, ma da. Jista' jkun, imma kienet ta' spiss. Fuq tal-linja ma tal-iskola, tittomba. Tittomba. Tibbotta la virtuale, Ikun jibżak xi ħadd tittombani mista. Ja issa jew il-bost tagħha. Jista' jkun. Ma nafx hemm xi soċjetà. Naf li hemm kelma tumba mbagħad iżawwed mal-insa, tumba tagħmel. U tumbata, le, ma dika ħaġa oħra mbagħad. Forsi għal-effett. Għalhekk qed naħseb hekk xi relazzjoni mhux rabta, jew għalhekk qed naħseb mhux rabta. Kategorija forsi tal-gwarnaturizza. Għandek tuttu, ġuġu, Mhumiex qed jimitaw nħoss le per se, ma fid-dinja, dik id-differenza. Jiġifieri naħseb il-test ewlieni huwa ta' jekk hemmx il-ħoss fid-dinja. Jinnaf tuttu oġġett fid-dinja, mhux ħoss. Issa vera li kważi qed jimita l-ħoss. Vera. Qed jimita qisu ftit u anke bir-repetizzjoni fil-fatt. Jista' jkun li jaqaf xi spettru biex ngħidu hekk, jiġifieri jiena niddejjaq naqta' żarda speċi kompletament hekk jew kompletament hekk, għalhekk fil-fatt isni tajt firxa ta' kliem illi possibilment huwa onomatopejku biex ngħidlek, ġifieri jaf hemm element onomatopejku. Skont anke forsi l-intenzjoni mbagħad jekk dak li jkun u xbija qed jirreferi għall-oġġett jew għall-ħoss li qed jagħmel l-oġġett. Naħseb hemmhekk tagħmel differenza dik ukoll. Eżatt. Il-Malti għandna l-kelma l-għazzim, iż-żimmer għandu l-parti li t-teknika Probabilment hawnhekk qiegħda. Hu, mawx għalik, eżatt. Hemm kliem li huwa quadriletteru, verbi quadriletteru fil-Malti li għandhom l-istess ekwivalenza fl-Arbi biex intik eżempju, triletteri per eżempju kataba huwa kiteb. Eżatt. Inti tħares dal-aspett ta' etimoloġija? Mela, ftit, jiena l-Arbi ftit studjajtu ġifieri stenna ħalli dan, għamilt kors mal-professur x'ismu bħalissa, Martin Zamir, kors wieħed qasir. Mhux ħanejtlek bl-amment, għax nibża li nisbalja fil-verità, imma kien hemm ġabra ta' kliem, nerġgħu nirreferu ftit leha, illi niftakar żgur hekk illi fl-Arbi huma kreattivi ħafna meta jiġu wkoll biex jimitaw ċerti ħsejjes. Dika xi ħaġa li niftakarha mir-riċerka. Ħanara, immurx lura. Hawnhekk naħseb. Le, qabel. Hawnhekk, eżatt. Pereżempju, qasqas. Eżatt. Ħajjikberta. Eżatt, waswas fess. Qasqas, eżatt, qasqas. Appuntu, eżatt. Leġu, m'għandix dubju li hemm iktar ta' ġifieri, ma mhux ħaniżatta nitkellem fuq l-Arbi għax bl-ebda mod minn esperta tal-lingwa ġifieri. Imma tista' taraw f'xi każi. Ekku. Ġifieri aħna qegħdin nitkellmu għall-istess azzjoni il-verb fl-Arbi u l-verb fil-Malti. Iva. U hemm każi fejn għall-istess azzjoni il-verb Malti mbagħad jiddevjem il-verb Arbi. Iva, imma mhux qed niftakar bl-amment l-eżempji issa, mhux qed niftakar bl-amment l-eżempji. U barra minn hekk ir-referenza tiegħi għall-Arbi kienet kif tajt tkun testwali, m'għamilx studju komparattiv bejn l-etimoloġija u l-Malti u l-Arbi. Ġifieri għalhekk noqgħod attenta kif nitkellem. U naħseb li qatt ma sar. Ma jidhirlix li sar studju komparattiv. Fil-verità jekk niftħu l-akolina le naħseb speċi nistgħu naraw xi xebħ
fil-verità, ekku. Trid issib il-akulina, toqgħod tara verb. U ta' jom xaħat li għaf l-arbi bħal Manuel, mux vera, li faċilment jgħidlek umbat il-klim li jaħbad fl-imkien, mux vera. Eżatt, u bil-Malti jiġi fes, eżatt. Eżatt, fejn fil-fatt, ekku, eżatt, ekku, fil-fatt. Ġifra hawnhekk kif jidħol il-problema tal-arbitrarjetà. Għalek, mela, Meta semmejt il-proġett li qed isir bħalissa. U li ma sibtux, pereżempju, li semmejt il-kategorija ta' vulkani, hekk. fil-Malti qed ngħid, fil-Malti, Il-fatt li m'għandix dak l-ambjent. Mhux U ma sibtux. Ekku. Tfisser li verament jiswew xi forma ta' rabta. Bla dubju, bla dubju, eżatt. Iġrida bħal meta tradutturi tagħna telgħu Brussell u Lussemburgu kellhom problema kif leħa jittraduċu l-kelmi tal-vaguni u għas-silġ. Fil-verità jekk m'għandniex l-oġġett, m'għandniex il-bżonn li nsejħu dak l-oġġett xi ħaġa u x'vera, allura il-kelma ma tinħoloqx jew ma jsibux soluzzjoni. Allura interessanti mbagħad imma anki għal ħsejjes ħażinhom tal-lum, ċoj għall-oġġetti wkoll iktar kontemporani, xi ħsejjes jintużaw ukoll u l-ħsejjes li ntilfu biex ngħidu hekk għal jinnaf it-tipi ta' safar li semmejna. Però minn naħa l-oħra ma tagħmel ngħidulna l-kien li jagħmel l-istess ħoss, l-istess kien suppost jagħmel l-istess ħoss. Mhux hekk, ekku. Ma ninterpreta. Diki, anki Malta stess, jiġifieri sakemm f'moħħna ma jkunx hemm it-tip ta' kelb differenti, u vera. Iċ-ċiwawa iwerzaq. Per eżempju, qed niċċajta. Ġifieri eżatt, naraw kemm probabbilment kollna forsi tipi ta' klib differenti f'moħħna naħseb meta ngħidu li l-kelb jagħmel nebħa u mhux oħra. Fuq tal-prinċipju tal-arbitrarjetà dik hijiex vera, ġifieri kif spjega Sossur hemm arbitrarjetà bejn l-oġġett u s-sinjal li nirreferu bih għal dak l-oġġett, pereżempju l-kelma. Issa suppost l-onomatopea tkisser dik l-arbitrarjetà għax jekk jiena għandi l-ħoss ta' sfur u qed ngħid spess suppost li jirrappreżenta mod preċiż jekk hija kelma li qed timita l-ħoss fid-dinja, imma fil-verità nirrealizzaw illi mhux hekk qed jiġri f'numru ta' każi. Ma nafx, jiena naf jekk nagħmel hekk. Bliema mod huwa ċabċab dak il-ħoss. Mela, nisma' vera remota. Għax iktar tlaħħ għalija. Appunto. Eżatt, differenti, ġifieri. Ġifieri naf l-ma jbaqba, ġiri jisu li nisimaw jgħamil jisu blok li ma bximon. U rriħi ven le nisimaw jisu. Għalek dan l-esperiment li mux esperiment imżomma, nixtieq li mpoġġijek, naqbad ftit kelmit mux ħażin u mpoġġiju fuq spettru bej dawk l-iktar li jixbħu l-ħsejjes fid-dinja u dawk iktar remoti biex ngħidu hekk li jirrappreżentaw inqas il-ħsejjes fid-dinja, naħseb ma nafx. Mhux interessanti. Ma mek hemm id-distinzjoni li nagħmlu mbagħad reazzjoni ripetuta, jiġu l-verbi iterattivi, eżatt, u l-onomatopea. Le, appuntu. Il-verb għandna ma nafx kif daħal fl-istorja. Għaliex għax hemm ċerti referenzi għal kelmiet li jiddeskrivu qisu l-ħoss li hemm irqishom bħala onomatopea. Jiena wkoll m'iniex konvinta li kieku ma kif qedtilkom jiena tajt il-firxa kollha. Ekku anki għalija, eżatt, kieku fil-fatt jien naf sul-luzzu poġġejt aktar li jittarf kieku jiena. Timita forsi ftit ripetuti les sul-luzzu, imma eżatt, sul-iskos, imma ġifieri kieku dawk terġa' ktar il-bot, le għax iżhom qed jiddeskrivu ħoss imma mhux qed jimitaw il-ħoss ekku. Imma hemm min jikkunsidrom
Fl-Ingliż pereżempju hemm min jinnaf to sing għaw min jikkonsidrah bħala ta' xeħta onomatopejka. Jiena strettament ma. Jiena naħseb kollox fil-parametri li tibda biex jkun studju ta' xaħid xini onomatopejka. Ma mhux ekku. Definizzjoni. U kif edna dak li mhix ukoll għax naħseb dak li mhuwiex jgħinna niddefinixxu l-ħaġa nfisha mbagħad hux vera. Kif edna bl-interjezzjonijiet pereżempju. Mela, il-risposta li kkupjajt dirett mit-teżi ta' Rosette Bonnici, mhux qed ngħid fit-tor tagħha, ġifieri, kkupjajt dirett kif hemm hemmhekk, ġifieri. Per eżempju, l-O ħafna drabi fil-poezija nsibuha O waħedha fil-verità. Il-O nsibuha le. Naħseb influenza mill-kultura. Jiena ma tagħmilniex iva mela. Le, u peress li l-O jiena f'O mulejja ħafna drabi ma nużawx l-akka bl-istess prinċipju. Seb kieku nistgħu napplikaw għal-vokali l-oħra u xejn. X'inhi? Jista' jkun qed jiddistribu bejniethom arbitrarji ġifieri. Mela O x'ifisser jagħmlu lejn u għandha. Allora vokattiva. Alright, u xi ġmiel. Ma kif tajt inġeġa ħaġa arbitrarja. Ukoll naħseb arbitrarju. Bil-Malti mu. Però fil-dar naħseb jista' jkun le għax niġu influenzati mill-Ingliż fejn tidħol għax ngħidu bl-Ingliż għax bil-Malti ngħidu Mekka tħossa. Forsi, eżatt. Blakka le? Eżatt, blakka, Oliver. Eżatt, blakka li. Ekku. Però fejn kif semmejt jista' jkun li affettwana l-Ingliż naħseb hemmhekk. Aħna bil-Malti blakka naħsbu. Eżatt. Eżatt. Issa interessanti kif fuq il-karta selleħnuha ġifieri wkoll dik il-biċċa. Dal-oħra ħin ħansemmi għad-taħdita. Lele siet tan-nar. Mhux in-nar tal-għadu. Alright, mela nżiduhom. Grazzi. Ħoġġieġa jgħidu ċaċċa. Alright, okay, ċaqċa il-ħatab, eżatt. Il-fjamma ma nix. Okay. Tlebleb, ġejjedu tlebleb, Iwa, nistgħu ninkluduhom hemmhekk, ekku. Nistgħu ninkluduhom hemmhekk. Iwa, però nistgħu ninkluduhom hemmhekk, assolutament. Iwa. Użajt verb ieħor barra ċaqċaq u jlebleb li kien ifaqqa. Dawk it-tip ta' verbi fil-fatt ma nkludejthomx fil-lista jiena. Jiġi bħal janni li huma deskrittivi tal-ħoss jiena dawk ma nkludejthomx fil-lista fil-fatt, jiġifieri imma l-oħrajn grazzi ħafna, nżiduhom. Vulkan? Hemm ħafna list, hemm ħafna verbi tal-safar. Imma mbagħad għax dik il-lista kellkom talbu tal-annimali tal-baħar. Aħna dawn bil-baħar u talbu Vera, insomma l-ħut ma jagħmilx ħoss. Jista' jkun għalhekk, Imma jiena assumejt li tawkom il-lista f'xi lingwi oħra mill-ħsejjes tagħkom. Possibilment. Għad m'għandix aċċess għal-lingwi l-oħra, ġifieri Per eżempju, għamilt tiftixa hekk Google ta' ġifieri għal volcano speċi, volcano sound.
U fl-Ingliż iktar huma deskrittivi fil-fatt milli huma l-ħoss il-kelma. Ma ċċekkjajx ngħidlek id-dritt, ma ċċekkjajx, ġifieri le, nistgħu nfirxu. Possibilment, eżatt. Ekku, dik hija interessanti fil-fatt ukoll imbagħad, ekku, l-idea dik hi li l-proġett jikber u jsir studju komparattiv ukoll fil-verità. Issa daħħaltni fil-di tal-log bil-kliem, ma noqgħod naħseb il-ħud differenti. Il-bok ix jagħmel. Daħħal ta' xismu, ħatta Dr. Brombos, nistgħu nkomplu ilu fil-fatt. Nistgħu nkomplu ilu. Ma tantx għandha x'taqsam ta' fil-verità ma' mill-dictate li ta' u l-dictate li fuq ir-rabta mal-asaf għal-relazzjoni Marjana. Fakkartni għal xi raġuni, fakkartuni li f'daw il-filmat li ġieli jitraw forsi ġieli rajtuhom. Meta jaqbdu żewġ persuni minn ġenerazzjonijiet differenti, jgħidulhom għamel li s-sinjal tat-telefon. Eżatt. Ta' dur il-merdi jagħmel hekk, u xi ħaġa żgħir jagħmel hekk. Eżatt. Allura speċi forsi anke l-onomatopea lejha tinbidel Mela. x'anke t-telefon illum il-ġurnata kif idoq. Fil-fatt l-ewwel dejt naħseb fil-ħorn naħseb illum nużaw ħafna pip ukoll. Naħseb qed nadottaw anki l-ħsejjes mill-bqija tad-dinja speċi f'das-sens. Bip x'jagħmel ma nafx, mhux trim, no bip forsi. Eżatt. Le, interessanti immens, iva. Nidulhom lill-influencers jippruvaw. Mir-riċerka tiegħek, iktar bħala kuriżità, kemm tikkalkula jew kemm sibt li għandna verbi onomatopeiċi fil-Malti, kemm fuq 50? Ħallikom il-lista. Tridu aħjar nagħmlu hekk naħseb għax fis-sens ma qatx noddu mbagħad wieħed speċi f'dal-istadju. Ħanejdulkom ħanejdulkom il-lista. Ġejja. Mela. Ovvjament issa mhux ħajkopera. Marrit ħajkopera. Mela. Din mhix ċerta. Ħaniċċekkja. Le, biex, vera, fil-verità biex nurikom il-firxa biex ngħidu hekk. M'iniex ċerta, ma? Le, mhux din. Verità. Le, hemm lista twila mhux ħażin fil-fatt ta' kliem onomatopejku, naħseb ħanfittex li battil Michael Spanjol fuqha. Onomatopea. Mela, ħansiba mal-arta. Ma hemm lista twila li ġaħna nixtieq nurilkom għax Uwejja fejn marret. Sibni ħansiba malajr. Imma għaltu li ma sibtix malajr. Ovvjament bħalissa mhux ħansiba. Imma hemm lista twila mhux ħażin, hemm lista twila mhux ħażin. Nista' ngħaddilkom anke l-ħolqa mbagħad tal-proġett għax hemm xi affarijiet li huma aċċessibbli wkoll ta' dan il-journal u dana. Mhux problema. Il-website hija pubblika skase.sk u mbagħad tidħol f'xi dawk Le, l-lista eżatt fil-verità bla dubju, anzi li ħadd ikber u bla dubju li hemm kliem illi m'għandniex nużawh ukoll, ġifieri fil-verità mhijiex kif tgħid ritratt bl-eżatt tal-lum, ġifieri altru li mhux hekk. Anzi, pjuttost illi forsi tal-lum anzi mhijiex rappreżentattiva peress li l-kliem mhux jgħid fid-dizzjonarju fiżiku pereżempju. Ġifieri.
Grazie ġdid li jek. Ma kemm sa trid Dan u t-taqqa.